Fl-aħħar snin il-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli b'maġġoranza Laburista ma għamilx biss xogħol infrastrutturali għal residenti iżda ħafna ħidma li tat lir-raħal dimensjoni ġdida. Il-Kunsill applika b'suċċess għal fondi Ewropej. Bihom sar id-Dingley Heritage Trail li jaqgħad is-sit ta' importanza f'din il-lokalità għal benefiċċju tal-400,000 turist fis-sena li jżuru Ħaddingli. Il-Kunsill ħadem ukoll fuq xogħol ieħor fejn wara ħafna stennija saret it-triq prinċipali, triq il-kbira, li waħedha ġiet tiswa 140,000 euro. Daw it-toroq li saru, speċjalment din l-aħħar waħda wkoll, kienet mmexxija ħafna mill-Kunsill li kienet mmexxija bl-aqal ħafna u l-bżonn li kienet issir ħafna. Ħafna mill-residenti li kienu talbu u anka minn barranin li jiġu għaw fuq li t-toroq kienu disastrużi. Saret dit-triq prinċipali u qed isir ħafna xogħol ieħor u ħafna attivitajiet, kultura u kollox. U nixtieq nirringrazzja speċjalment li nboġġ bħala sindku u ma rridx neħħi l-mertu mill-konsilleri kollha għax jikkoperaw jalla li jibqgħu sejrin hekk. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li nsab sodisfatt ħafna bix-xogħol li sar f'dan il-Kunsill u żied li Ħaddingli huwa eżempju għal kunsilli lokali oħrajn. Il-mexxej Laburista qal li dan huwa wieħed mill-ftit kunsilli lokali f'Malta illi ħadem fuq pjan sostenibbli, pjan illi ma inżamx limitat biss għal din il-leġislatura iżda jaħseb fit-tul. Irrimarka li l-Kunsill irnexxielu jirdoppja il-fondi li taħ il-Gvern ċentrali bi flus li kiseb mill-Unjoni Ewropea fejn f'temp ta' ftit snin inġiebu 437,000 euro fondi Ewropej. Permezz ta' diversi proġetti u inizjattivi li ħaħ il-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli dejjem pruvajna nkunu viċin ta' residenti u naraw kif nistgħu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Kienu bosta l-inizjattivi li ħadna mhux biss dawk infrastrutturali iżda anke ħadna ħsieb l-aspett soċjali. Għal kull euro li tagħna l-Gvern ċentrali wkoll irdoppjajnieh permezz ta' fondi speċjali u fondi Ewropej. Is-Sindku iżda rimarka li fil-waqt li l-Kunsill għamel sforzi kbar biex issa l-uċuħ tat-toroq kollha fil-lokalità saru it-triq li taqqat ir-rabat ma' Ħaddingli li hija responsabilità tal-Gvern baqgħet ma saritx. Sa dan it-tant l-erba' filgħaxija l-Partit Laburista beda jippreżenta l-lista ta' kandidati sa issa approvati għall elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. L-erba' filgħaxija ġew ippreżentati uffiċjalment il-kandidati għall elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-Isla u tal-Iklin. Dan sar permezz ta' żewġ riċevimenti fiċ-Ċentru Laburista tal-Isla u fiċ-Ċentru Laburista ta' Ħalija.